Hawn bżonn tindifa tajba ma' kullum kien u mhux ta' darba biss. Il-forzi tal-ordni huma mħarġa żamma tad-disciplina mhux biex inqatfu. Proċess imma buġibba mhux ix-xatt biss jeżisti. Dawn huma affarijiet li f'pajjiż normali jsiru darbtejn kuljum. Dawn huma wħud mill-baraxx ta' kummenti ta' storja fuq il-medja soċjali ta' One News, storja li tajt li matul il-lejl saret ħidma konġunta sabiex jitnatfu l-lokalitajiet ta' Buġibba, San Pawl il-Baħar u l-Qawra. Dan l-ewwel ħabru il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo fuq il-medja soċjali tiegħu fejn qal li dan it-tindif qed isir ta' kuljum anke fiż-żoni residenzjali. Iżda madankollu filmati miġbudin mill-kru tal-Net News is-sibt filgħodu stess, propju ftit ta' sigħat wara li ħarġet din l-aħbar, juru muntanja ta' skart f'kull kantuniera fil-lokalitajiet tal-Qawra kif ukoll San Pawl il-Baħar. Tant kien hemm skart li wħud min-nies kellhom jinżlu minn fuq il-bankina għaliex ma kienx hemm spazju fejn timxi. Mhux ta' bxejn li ddominat ir-rabja u l-frustrazzjoni ta' diversi nies li kummentaw taħdin l-istorja buħut jgħidu l-oppost tal-Ministru għaliex appellaw li dan it-tindif għandu jsir ta' kuljum u mhux meta jkun wasal il-karnival tas-sajf biss. Persuni oħra qalu li l-portal tal-aħbarijiet tal-One sar iqis kollox bħall-aħbarijiet inkluż il-ħidma neċessarja li hemm bżonn għal ġid tal-poplu kollu. Ħidma li għandha ssir kuljum. F'bosta kommenti tidher evidenti wkoll il-problema tal-ġrieden fit-toroq. Persuni oħra jgħidu li kaġun ta' dan l-iskart kollu qed ikun hemm ukoll riħa tinten fit-toroq. Apparti minn hekk, il-punt li t-tindif kellu jsir bil-forzi armati akkumpanjati mal-grupp li kien qiegħed inaddaf qajjem rabja fost uħud għaliex ma setgħux jifhmu għala hemm il-bżonn l-għajnuna tas-soldati f'ħidma daqshekk bażika. Dan fil-waqt li oħrajn urew il-bisa tagħhom lil mudell ekonomiku tal-Gvern ta' Roberta Bela mibni fuq kwantità u mhux kwalità u apparti mir-raġuni għala bosta bliet urħula f'pajjiżna ma jistgħu qatt ikunu notfa u għalhekk qed jitħallew f'telqa kbira. Intant dawn mhumiex l-unika lokalitajiet li qed jgħaddu minn din il-problema, hekk kif fl-aħħar ġimgħat Net News irrapporta dwar il-problema inkontrollabbli tal-iskart fis-swieqi ta' Sliema, San Ġiljan kif ukoll Marsal Forna Għawdex. Bil-Partit Nazzjonalista jappella dwar il-ħtieġa li tittieħed azzjoni illum qabel għada sabiex nipproteġu r-reputazzjoni ta' pajjiżna fl-waqt li jkollna lokalitajiet notfa.